Kif madwar 8 ġimgħa oħra l-Gvern se jkun qed irressaq il-baġit tas-sena d-dieħla, numru ta' korpi kostitwiti komplew irresqu l-proposti tagħhom għall-baġit, kif fil-fatt diġà għamlet il-Kamra tal-Kummerċ meta ppubblikat id-dokument ta' qabel il-baġit. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Marisa Xwiereb qed tinsisti fost oħrajn li ż-żieda tal-kola ma tingħatax sħiħa għal dawk il-ħaddiema li diġà ħadu żidiet fil-pagi fl-aħħar 12-il xahar. Proposta li taf tinstema kontroversjali iżda li hemm ħsieb warajha, kif spjegatilna il-President taċ-Chamber. Bħalissa l-ikbar sfida li għandu l-pajjiż u l-Ewropa kollha fil-fatt hija l-inflazzjoni. Malta żammejna l-prezzijiet tal-enerġija stabbli u allura dak l-element ta' inflazzjoni mhux hija hemm, però għandna inflazzjoni ġejja minn elementi oħra fosthom l-importazzjoni li hija sostanzjali f'Malta, imma anki mill-mod kif il-pagi qegħdin jiżdiedu. Il-kola għandha tingħata iva u għandha tingħata sħiħa lil min ma ħa l-ebda żieda matul is-sena, għandha tingħata b'mod parzjali lil min iż-żieda li ħa hija inqas minn kemm għandha tkun il-kola, imma minn ħażidiet li diġà huma ħafna iktar anki mill-kola huwa diġà kopert għaż-żieda li kien hemm fl-għoli tal-ħajja. B'dan il-mod nippruvaw nimminimizzaw l-effett inflazzjonarju iktar li se jkun hemm meta jiżdiedu l-pagi ta' kulħadd bl-istess mod u allura l-prezzijiet jerġgħu jiżdiedu jieħdu daqqa l fuq u l-iktar li jiġu affettwati ħażin meta jiġri dan huma proprju dawk li jkunu fil-livell iktar baxx. Il-Kamra tal-Kummerċ qed tipproponi wkoll li l-Gvern inaqqas il-VAT għas-settur tal-catering fosthom ir-ristoranti u takeaways biex il-VAT tinżemm minn 18% għal 7%. L-ikbar inkwiet huwa li bħala pajjiż ma nibqgħux kompetittivi fit-turiżmu. U fejn jidħlu ristoranti daw għandhom impatt kbir fuq il-kompetittività tagħna fejn jidħol turiżmu u anki fuq in-nefqa tan-nies. Jiġifieri Malta l-istil ta' ħajja tagħna huwa li ħafna nies jieklu barra b'mod regolari. Jekk tonqos il-VAT fuq ir-ristoranti ngħinu ftit biex nimmitigaw l-inflazzjoni li għandna fil-qasam tar-ristoranti. Fost numru ta' proposti oħra li qed tressaq il-Kamra tal-Kummerċ hemm li l-Gvern jirrevedi l-miżuri tal-work-life balance illi daħlu baġla, filwaqt li ċ-Chamber tirreferi għal proposta li l-pensjonijiet ikunu eżenti mit-taxxa. F'dan id-dokument il-Kamra tal-Kummerċ qed tipproponi wkoll li jsir pjan serju għall-enerġija li jkun jinkludi proġett ta' enerġija mix-xemx u offshore wind farms li jsir investiment fin-netwerk tad-distribuzzjoni li titnaqqas il-VAT fuq appliances li jaħlu inqas u li l-Gvern ma jibqax jissussidja il-ħela tal-enerġija.